dan kien pass importanti l-qudiem. Dan qalet l-President tal-Malta Gay Rights Movement Gabby Calleja waqt il-programm Pjazza fil-jum li fih tnieda d-dokument tal-konsultazzjoni pubblika fuq servizzi tas-saħħa għal persuni trans. Fl-intervent tagħha Gabby Calleja qalet li dan il-pass ikompli jagħmel Malta eċċellenti fis-servizzi li jagħti lil persuni LGBTIQ. Calleja sostniet li sa issa dawn is-servizzi kienu jiswew ħafna flus. Issa biex jaċċessaw dawn is-servizzi kellhom iħallsu minn buthom huma servizzi li skont liema ejja ngħidu servizzi mediċi għandhom bżonn jistgħu jiswew ukoll ħafna flus mhux kulħadd jiflaħ jħallas għalihom minn butu jiġifieri però iktar minn hekk naħseb il-fatt li qed niżviluppaw qisu ċertu speċjalizzazzjoni anki f'dan il-qasam. Il-President tal-MGRM qalet li miżuri ta' dan it-tip ikomplu jġeddu lil pajjiżna kif ġara tul dawn l-aħħar snin kif minn wieħed konservattiv inbidel f'wieħed mill-aktar progressivi u minn ta' quddiem nett fil-qasam ta' persuni LGBTIQ. Gabby Calleja tenniet li dan jinħassu wkoll mill-istess persuni u l-familji tagħhom li fi kliema issa jistgħu verament jgħixu l-identità tagħhom. Malta wkoll bdiet tinbidel fl-attitudnijiet lejn il-persuni trans, naħseb li anki huma qed iħossuhom ħafna iktar komdi li jgħixu l-identità tagħhom u dan naraw anke mill-viżibilità li għandhom fil-komunità u fuq social media u f'media oħra. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li permezz din l-inizjattiva pajjiżna għal darb'oħra qed ikun fost l-ewwel mhux biss fl-Ewropa iżda fid-dinja. Dan fil-waqt li fisser kif bħalissa għaddejja ħidma biex jinbena tim ta' professjonisti differenti maħsub biex jassisti lil dawn in-nies. Il-Ministru għas-Saħħa temm jgħid li għalkemm dan is-servizz mhux se jolqot eluf kbar ta' nies xorta se jbiddel għall-aħjar numru ta' ħajjiet.